Ma hemm l-ebda tifqija tal-coronavirus fl-Isptar Monte Carmeli. F'kummenti ma' dan l-istazzjoni l-kap eżekuttiv Stephen Sultana wieġeb mod ċar għar-rapporti u saħaq li l-każijiet ta' persuni infettati li hemm fl-isptar f'Ħattart inġabu minn barra l-isptar. Le, m'hemm l-ebda tifqija, prattikament il-pazjenti meta ikunu iżolati f'sala apposta, għandna 3 każijiet li ġew minn barra u s-sitwazzjoni hija purament ikkontrollata. Is-Sur Sultana spjega għandna il-miżuri ta' prekawzjoni li tieħu l-isptar għas-saħħa mentali. Dawk il-pazjenti li qed jiġu admitted qegħdin żewġ cohorts separati ġo l-isptar, ovvjament biex ma jidħaltux ma' pazjenti oħra. Eventwalment imbagħad hekk qed jidħol każ minn barra dan qed tibboġġuh f'iżolament ġo swali apposta li qed tikkejterja għal COVID positive patients. Fl-Isptar Monte Carmeli dawk il-persuni li jidħlu ġodda qed jinżammu kwarantina qabel ma jidħlu fis-swali ma' pazjenti oħra. Dan apparti l-helpline 1770 li qed jgħin persuni affettwati mentalment mill-pandemija tal-COVID-19 issa qed jopera 24 siegħa 7 ijiem fil-ġimgħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.